Il-Prim Ministru Robert Abela inawgura mużew virtwali bl-isem Reliving the Sacra Infermerija f'Dar il-Mediterran. Il-mużew virtwali se jinfetaħ għal pubbliku mill-20 ta' Lulju li ġej u se jkun offrut mingħajr ħlas sal-aħħar ta' Lulju. Il-proġett seta' jkun possibbli bis-sem ta' fondi mill-Gvern ċentrali, mill-Unjoni Ewropea u dawk li nġabru minn Dar il-Mediterran stess u jlaħqu 8 miljun euro. Il-kap eżekuttiv ta' Dar il-Mediterran, Pierre Fenech, spjega li l-mużew virtwali se jkun aċċessibbli għal kull viżitatur fuq applikazzjoni li titniżżel fuq il-mobile jew it-tablet dak il-ħin. Fl-istess ħin filmati virtwali se jlaqgħu lill-viżitaturi mal-Grammastru de Valletta li hemmhekk se jirrakkonta kif inbniet il-Belt Valletta. Biex it-tfal jieħdu pjaċir jistgħu jilagħbu permezz ta' żewġ xeni spettakolari minn fuq il-bejt fejn inti tista' tmur lura tieni gwerra dinjija jew inkella saħansitra fl-assedju l-kbir u inti tkun parti mill-battalji li kienu jsiru li kienu saru f'dak iż-żminijiet. L-idea għal dan il-mużew nibtet 5 snin ilu hekk kif il-viżitaturi bdew juru x-xewqa li jingħataw iżjed tarif dwar il-post. U ħassejna li ikun tajjeb illi nagħtu l-opportunità lil ħafna Maltin illi forsi hemm minnhom qatt ma ġew hawnhekk illi jiġu jesperjenzawha u jesperjenzawha b'xejn minn nhar it-tnejn illi ġej għax aħna ħaniftħu nhar it-tnejn fl-20 ta' Lulju sal-aħħar ta' Lulju se jkun bxejn kulħadd. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li dawn huma inizjattivi kruċjali għal pajjiż. Qal ukoll li dan jorbot mal-viżjoni tal-Gvern li jkollna aktar attrazzjonijiet. Semma kif mużew huwa pont għal passat u esperjenza edukattiva mill-aqwa għal uliedna. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzot Soppardi qal li dan il-proġett se jgħinna napprezzaw u nikkonservaw ir-rikkezzi tal-istorja tal-pajjiż. Filwaqt li l-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli spjegat kif waqt il-pandemija sar rinnovar ta' din il-binja storika.